Il-gvern qas milli salvagwardja lil poplu wara li ħalla l-liġijiet u l-standards fil-kexxun biex ma jkollux xi jgħid ma' xi ħadd u għalhekk għandu jkun il-gvern li jerfa' ir-responsabbiltà politika. Kien dan il-messaġġ ewlieni li waslu Jerome Caruana Cilja, ix-Shadow Minister għall-Ekonomija u l-Intrapriża, Stanley Zammit, ix-Shadow Minister għall-Ippjanar u l-Artijiet, u Janice Abela Ketkuti, Shadow Minister għad-drittijiet tal-konsumatur u l-annimali, waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret propju bis-swit il-binja li fiha tilef ħajtu John Paul Sofija. Jerome Caruana Cilja saħaq li l-Partit Nazzjonalista ġimajjer populist għax talab għal-inkjesta pubblika. Però illum il-ġurnata sirna nafu verament għalfejn Robert Abela u l-Kabinet Laburista ma rridx inkjesta pubblika. U tenna wkoll li kull ġurnata li tgħaddi fejn dawn ir-rakkomandazzjonijiet jibqgħu fuq l-iskaffa hija ġurnata oħra li nħallu il-ħajjiet tan-nies fil-periklu u appella biex tintrefa' responsabilità politika immedjatament. Ir-risposta hija ċara. Għandha tintrefa' responsabilità politika, għandha tintrefa' responsabilità politika minnu fih, il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika jitkellmu b'mod ċar u tont illi kieku min kellu jieħu azzjoni, min kellu jagħmel xogħlu għamel dan kif suppost, forsi din it-traċedja illi ħalliet il-dan iż-żagħżugħ mejjed hawnhekk mirdum taħt sulari ta' terrapien se ġiet evitata. U allura iva, aħna ħanibqgħu ninsistu dak illi ovvju, dak illi għandu jsir, illi tintrefa' ir-responsabbiltà politika u tintrefa' minnu fih. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Stanley Zammit spjega kif din l-inkjesta pubblika u rrid illi l-gvern illapazza billi ħarbex numru ta' liġijiet nofskedda mingħajr irrida politika illi jinfurza bħala liġi dwar it-trapijiet u saħaq ukoll li l-inkjesta indirizzat is-supervja tal-gvern u lil min ma jridx jisma'. Aħna nenfasizzaw ukoll illi jiġu rikonoxxuti il-professjonijiet tal-project managers u l-ġeoloġisti. L-inkjesta tinsisti għal bdil mill-qiegħ fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà wara li ministri differenti wieħed wara l-ieħor injoraw dan is-settur. B'linja telefonika u sottokumitat immexxi mill-istess nies li huma parti mill-problema u li fit-12 ta' Lulju tas-sena l-oħra ivvutaw kontra kull investigazzjoni maħna ser naslu imkien. Min-naħa tagħha Shadow Minister Janice Abela Ketkuti qalet li hi bħala qed tinsisti li dak li ġara lill-ġenituri ta' John Paul Sofija ma jiġri lill-ebda ġenitur ieħor. Istqarret li ma setax temmen kif il-gvern quddiem il-ġenituri ta' John Paul Sofija fil-Parlament iddeċida li ma jagħtix każhom. Waqt li konkludit tajt li l-inkjesta pubblika indiskrivit sew il-ħtija tal-gvern. Total detachment u jgħixu ġew torri tal-lavorju. Dawn f'żewġ kelmiet żgħar ġabret fiha l-public inquiry dik in-negliġenza kollha u l-abbuż sfrenat li waslet għat-telfa ta' dan il-ġuvni. Nistgħu nagħmlu suċċess ma' ħafna ħajjiet, però jekk tintilef waħda biss u tkun sforz ta' negliġenza u abbuż tal-Istat, allura jien hemmhekk ma nara xejn li falliment. Marija Borċ, għal Net News minn Kordin.